Il-qtuħ kontinwu u fit-tul fil-provista tal-elettriku kien is-suġġett diskuss fil-programm Resume fuq One. Matulu kien hemm qbil fuq il-ħtieġa għal aktar trasparenza mill-Gvern u l-Korporazzjoni Enea Malta dwar ir-raġuni għal din is-sitwazzjoni qed tkompli tippersisti. Jiena l-iktar ħaġa li onestament li dejqitni illi ma nitkellmux u ngħidu l-verità. Għax li kieku l-awtoritajiet issa jew l-Enea Malta jew il-Gvern jew it-tnejn flimkien jew ir-regolatur whoever jgħid isma' aħna dal-pajjiż mhuwiex ma kienx ippreparat għal 2012. Ngħid almenu għandhom id-deċenza li jgħidu il-verità. Inta l-awtoritajiet qed tgħid m'għandhomx id-deċenza jgħidu l-verità. Id-deċenza li jgħidu l-żgur. Dan is-sajf pratikament il-lokalitajiet kollha madwar Malta u Għawdex intlaqtu mill-qtuħ fid-dawl. Bl-Enea Malta spiss twaħħal fil-kuntratturi li qed jaħdmu fit-toroq u bil-Ministru Tonio Fenek jgħid il-Lisħana waslet biex iddub it-tarmak fit-toroq u ssir l-ħsara fil-cables. Tarċisio mifsud saħaq li dawn huma biskużi. Jeżistu daw in-nies hawn Malta, imma l-unika ħaġa li hawn nieqsa huwa t-trasparenza. U min għandu jġor responsabilità? Talment meta tot kollox huwa l-Gvern, il-Gvern m'hemmx dubju. Tal-istess opinjoni John Bencini li saħaq fuq il-ħtieġa li f'Malta tidħol il-kultura ta' responsabilità li la teżisti fil-pajjiżi Ewropej. Li jkun pajjiż ieħor fl-Unjoni Ewropea, immaġna ta' fil-Ġermanja li dana darbiva u darba le imur id-dawl x'imkien, oqgħod żgur illi dal-Ministru responsabbli jekk ma jitlaq xi jtajruh di l-kultura Ewropea, di l-kultura tal-Unjoni Ewropea li aħna parti minnha ma aħna rridu f'dejna noqogħdu fit-touchline tajjeb u ma nipparteċipawx, jiġifieri iva, min hu responsabbli jew ta' qablu kif qed jgħid, jew ta' qabel ta' qablu għax xi ħadd huwa responsabbli xi